Kollox bħalissa mill fuq minn 1000 post tax-xogħol li jeħtieġ jimtlew fil-qasam tas-saħħa u anke dak tal-anzjanità attiva. Id-Direttur Ġenerali tar-Riżorsi Umani fil-Ministeru għas-Saħħa u Anzjanità Attiva Maureen Mahoney żvelat dan ma' TVM News hekk kif nhar l-Erbgħa li tilfira tal-karriri fil-qasam tas-saħħa li qed tittella f'Għawdex. Hemm professjonijiet fejn għandna vakanzi iktar minn oħrajn, nibdew mill-nursing pereżempju, għandna numru kbir ta' vakanzi fil-nurses, għandna anke fil-professjonijiet tal-allied, fil-farmaċija, fis-social work, għandna professjonijiet varji fejn għandna bżonn iżjed nies. Mahoney qalet li 23 professjoni differenti huma rappreżentati f'din il-fiera li qalet li qed toffri aktar għarfien lill-istudenti u l-ġenituri dwar loqsma varji fil-qasam tas-saħħa. TVM News tkellem ma' diversi ħaddiema li rrakkuntaw l-esperjenza tagħhom fil-qasam u s-sodisfazzjon li tagħti karriera fil-qasam tas-saħħa. David Spiteri ilu sena u nofs jaħdem bħala Emergency Ambulance Responder, wieħed mill-ewwel ħaddiema tas-saħħa li l-pazjent jiġi wiċċ imwiċċ miegħu jgħid x'inhu l-akbar sodisfazzjon tax-xogħol. Li tkun ent il-pazjent u ħadd wassaltu l-isptar u komplew ituħ il-kura li jkun hemm bżonn. U x'inhu l-appell ta' David għal dawk li għadhom qed jaħsbuha jaħdmux bħalu? Ngħidlu biex jagħmel kuraġġ u jimxi l qudiem xogħol sabiħ. Carmel Camilleri, charge nurse fid-Dipartiment tal-Emerġenza l-aktar minn 30 sena, jgħid li l-infermier huwa xogħol ta' min huwa iddedikat altruist li juri rispett u imħabba. Huwa xogħol ta' adrenalina, għandek opportunitajiet li taħdem u anke tispeċjalizza f'dan ix-xogħol. Sodisfazzjon kbir, nista' ngħid, sodisfazzjon li salva ħajjiet u anke sodisfazzjon f'ċertu punt anke fid-dwejja li forsi kellna mwiet jew każijiet serji fejn tissapporti jasal aħħar minuta lill-pazjent u l-familjari tiegħu. Frank Sherry, fizjoterapista għal aktar minn 30 sena faħħar attivitajiet bħal-fiera li qed issir bħalissa. Importanti li l-istudenti jkunu jafu informazzjoni tajba kemm fuq fizjoterapija u kemm fuq professjonijiet oħrajn li għandhom x'jaqsmu mas-saħħa. Hija tissejħilha vokazzjoni. U finalment TVM News tkellem ukoll ma' Graziella, farmaċista fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex li tispjega kif xogħla hi u l-kollegi tagħha responsabbli mill-loti tal-mediċini kemm waqt li l-pazjenti qegħdin fl-isptar u anke jekk ikunu d-dar. Imma x'hemm daqshekk eċitanti fli taħdem bħala spiżjara. Hija ta' motivazzjoni kbira meta inti tara l-effett li inti jista' jkollok fuq il-pazjent. Issir parti mill-istorja tal-pazjent u l-pazjent isir parti mill-istorja tiegħek. Graziella Portelli qalet li l-ispiżjar huwa kruċjali wkoll biex iġib mediċini li l-gvern biss jista' jġib kif ukoll huma parti essenzjali biex jingħataw pariri dwar liema mediċini għandhom jingħataw.